Inselm F'dan iż ta' festi, il-kol kemm aħna nkunu qed nistennew biex nqattaw ftit jiem ta' mistrih ma' dawk li juma qrib tagħna. U għalhekk iddeċidejt li naqsam magħkom dawn il-ħsibijiet mid-dar tiegħi. Danu huwa l-post fejn inqatta l-ħin ma' dawk li juma eżis specialment speċjalment it-tfal tiegħi. Naraw xi logħba futbol flimkien, nitqgħu daħqa, niklu xi ħaġa bil-ħatfa u nitkellmu fuq kif sejrin fl-istudju. Id-dar in isa pala ken għalija. U dan jinfluenza l-motta kif nħares lejn il-politika. Pala kap tal-oppozizjoni jinn rrit li l-Partit Nazjonalista jkun ta' kenn għal-poplu kollu. Jinn rrit li intom tħossukom komdi ta' smumana l-idejat takom l-aspirazzjonijiet, l, ta l, l xewqat u anki d-diffikultajiet ta' kom. Jinn nizgura li l-Partit Nazjonalista jkun rip in-nis. Matul din is sena għaddejna minn diversi esperienzi kont gburi ħafna, meta fottubru li għadda kellna nis ġodda jitkellmu fl ewwel konvenzjoni ġenerali tal-Partit Nazjonalista. Li ħasbu li l-Partit ma kienx l estis maħħom. Imma l-lum kelmuna, smajnijom u fimnijom. Kull jum għetnil ta' għaman nis u nisma xistennew minanna. Iridu li min ikun fil-politika jimxi bonesta. Jinnħos li dan l-axar kienem ħafna li tellef mill-fiduċa tan-nis fil-politiċi in nies li għed nil taqa maħħom tal ma ta' politika huma qed jajdu li, li jridu jaraw fil-politika imġiba aħjar, standard zola. Għandhom raġun. Il-politici għandhom jgħatu eżempju tajjeb. in nies jpretendu li jekk il politiċi jgħidu xi ħaġa, jgħiduha għax u mux biex jintħoġbu. Għalek jina determinat li naħdem biex intom jkolkom fiduċja fil-politika u fil politiċi il-nis li fil-politika niddefendu l-ġit komuni. Li huwa ta' kullħat l-ambjent, per eżempju, li jgħatem biex ingawduħ kullħat u niprotegġuħ għal-min jieġi warajna. Biex niddefendu l-ġit komuni, marridux naħsbu fuq dak li kull wieħed minna hu, imma rridu naħsbu fuq dak li nistaw natu, sabiex kolla kem maħna ngawdu minn kualita ta' ħajja aħjar. Rridu nitkelmu blaħna u mux bil għax bekk ingawdu kolla u mux ingawdu l-ftit. Mux sa nistenna sa kemm sir pre-ministru biex nibda naħdem għal dawn Bdejt minissa. U fl-2015 ser inkompli namel differenza billi nuri li f-pajizna il-politika tista tkun onesta, mibnija fuq prinċipi sodi. Lilkom li għattaraw dan il-messaċ min dijarkom, mal-ħbib u mal-familja, min qalbi nishtiqilkom festi konfesti laqwa u sena ġdida min risq, 我健康。